Kollox jinsab lest tal-maratona ġbir ta' fondi li se jtella l-Partit Laburista fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun il-ħadd 10 ta' Diċembru. Din il-maratona se ssir fi sfond ċelebrazzjonijiet tipiċi ta' dawn iż-żminijiet ta' festi, hekk kif se tar divertiment ta' kull xorta għall-familja kollha minn artisti u kantanti rinomati għal membri parlamentari li se jipparteċipaw f'diversi tipi ta' lob. Wan News iltaqa' mal-President tal-Partit Laburista Ramona Attard, hekk kif spjegat kif il-qofol se jintlaħaq b'intervista mal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela u Lidja Bela fit-8 ta' filgħaxija fl-istess Ċentru Nazzjonali Laburista. Ser tkun ġurnata verament interessanti għal-familji kollha qed nistiednu lill-familji sabiex jiġu hawnhekk logħob li ser jaraw li qatt ma rajna qabel bid-deputati parlamentari tagħna. Intervista mal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela u dan hu l-aħħar appuntament politiku fil-kalendarju politiku tagħna għal din is-sena. Hija semmitu ukoll kif din il-maratona hija importanti ħafna hekk kif fi ftit ta' xhur oħra il-Partit Laburista se jerġa' jissukta b'kampanja elettorali oħra għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropej u l-Kunsilli Lokali u bekk il-Partit Laburista se jiġi bżonn dawn il-fondi biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Meta tqis fejn il-Partit Laburista fil-Gvern żamm il-kontijiet tal-enerġija stabbli, żamm il-kontijiet tal-fjuwil stabbli, mhux biss meta tikkumpara ma' dak li qed jissuġġerixxi l-Partit Nazzjonalista ġifieri li jekk jolew barra minn Malta l-kontijiet jolew ukoll f'pajjiżna il-Partit Laburista fil-Gvern dejjem ma imxiex mal-politika ta' awsterità. L-appell huwa wieħed sabiex kulħadd jgħin lill-Partit Laburista ħalli jkompli iwassal il-messaġġ tiegħu. U għalhekk l-appell tagħna hu sabiex kulħadd jagħti dak li jista' sabiex inkomplu nwasslu il-messaġġ tagħna u sabiex inkomplu nagħmlu din il-politika li tkun qrib in-nies u qrib in-negozji Maltin u Għawċin. Din il-maratona se tkun qed tixxandar fuq l-Istazzjon 1.